Se tittieħed azzjoni legali kontra dawk responsabbli miż-żamma ta' annimali perikolużi f'Razzett fil-limiti tan-Naxxar fejn instabu 4 ljuni u pantera. Dan tħabbar fi stqarrija mid-Direttorat dwar ir-regolamenti veterinarji fil-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali. Intqalli b'kollaborazzjoni mal-Pulizija il-każ qed jiġi investigat u diversi individwi ġew interrogati wara li mill-ewwel investigazzjonijiet instab li l-post fejn kienu qed jinżammu l-annimali mhux irreġistrat skont il-liġijiet. Skont il-leġiżlazzjoni annimal perikolus għandu jinżamm f'post adekwat u sigur li jirrispetta r-rekwiżiti tal-annimal perikolus, inklużi f'termini ta' saħħa, indafa u mikroklima meħtieġa għal benesseri tal-istess annimal. Ġi spjegat kif professjonisti spezzjonaw il-bini fin-Naxxar u evalwaw is-saħħa u l-kundizzjonijiet tal-għajxien tal-annimali in kwestjoni. Kif ir-rapport One News fil-jiem li għaddew ġie indikat li l-annimali jinsabu f'kundizzjoni fiżika tajba għalkemm miljon wieħed qed juri sinjali ta' kundizzjoni ortopedika li teħtieġ aktar attenzjoni. Kontrarjament għal rapporti f'ċerti sezzjonijiet tal-medja ma nstabet l-ebda evidenza tal-juni mejta fuq il-post. Is-sit fin-Naxxar qed jiġi monitorat biex jiġi żgurat li l-annimali jibqgħu siguri u ma jkunux ta' teddida għas-sigurtà pubblika filwaqt li jkunu mitmugħajn u miżmumin f'ambjent nadif biex dan jissodisfa l-ħtiġijiet bażiċi tagħhom. Id-Direttorat dwar ir-regolamenti veterinarji qed jesplora diversi għażliet, inkluż ir-relokazzjoni tal-annimali f'faċilitajiet xierqa li jissodisfaw l-istandards kollha ta' benesseri u sigurtà. L-awtoritajiet jinsabu kommessi li jissalvagwardjaw il-benesseri tal-annimali u jiżguraw is-sigurtà pubblika matul din l-investigazzjoni. Qed jittieħdu miżuri biex jiġu indirizzati l-bżonnijiet tal-annimali filwaqt li għaddejja ħidma konġunta għal soluzzjoni fit-tul.